ejja nibdew billi nkunu onesti ma' nfusna, ejja nirrikonoxxu x'inhuma l-problemi, ejja naraw dawk il-problemi kif insolvuhom flimkien. Ebda kap ta' partit ma jbiddel il-partit waħdu. Ebda partit mhu magħmul minn 4 min nies, imma l-partit huma ttesserati kollha illi l-partit tagħkom illi flimkien irridu verament b'lealtà ningħaqdu ħalli mbagħad naraw il-Partit Nazzjonalista javvanza l quddiem u joffri alternattiva għal dan il-gvern korrott. Stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia meta kien intervistat fuq Net Television fejn saħaq li issa hu l-mument li nkomplu nibnu fuq it-tajjeb li sar, imma issa hu l-mument li dawk li rreżistew jiddeċiedu li jew se nimxu l quddiem baqda jew jingħataw spazji lil dawk li verament iridu l-għaqda bbażata fuq lealtà lejn il-partit u lejn min qed imexxi. Jekk tanalizza l-gvern huwa assenti, mela l-Partit Nazzjonalista llum hemm għaġġ għalih. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista llum hemm għaġġ għaliha. Irridu b'umiltà fil-waqt li nirrikonoxxu l-iżbalji tal-passat, fil-waqt li nfakru fis-suċċessi tal-passat, nuru li nbiddilna mhux fil-valuri, nuru li nbiddilna mhux f'dawk li huma l-prinċipji tagħna, imma nuru li qed inbiddlu l-attitudni ħalli nkunu qrib in-nies, ħalli naqduhom, ħalli nservuhom, ħalli verament il-Partit Nazzjonalista ikun il-Partit tan-nies. Adrian Delia tkellem dwar il-programm tiegħu għall-Partit Nazzjonalista li beda appena sar kap tal-partit u saħaq li l-programm kien fuq 5 snin. L-ewwel sfida kienet il-qagħda finanzjarja tal-partit u fakkar kif issa d-dejn tranġa u hemm pjan biex jibda jsir qlieħ permezz ta' kummerċjalizzazzjoni tal-każini fejn il-partit jista' jagħmel qlieħ tal-fuq minn $250,000 fis-sena. Dan iwassal biex il-partit ikollu dħul strutturat li bih issaħħaħ ir-relazzjoni tiegħu mal-banek. Adrian Delia wiegħed li sas-sena d-dieħla il-partit se jkun f'pożizzjoni ħalli f'mument importanti ta' kampanja elettorali ikun jista' jikkumbatti biex jirbaħ. U saħaq li sar ħafna xogħol u ħafna sagrifiċċji iżda issa rridu nibnu fuq dak li hemm u nħarsu l quddiem biex intejbu. Adrian Delia stqarr li taħt it-tmexxija tiegħu wara 45 sena inbidel l-istatut li għamel spazju għal parteċipazzjoni ta' wuċuħ ġodda, rappreżentanti li jifhmu l-politika u lesti jaqdu jservu lil partit u lil pajjiż. Mistoqsi kif se jikkonvinċi l-elettorat li l-Partit Nazzjonalista huwa għażla aħjar mill-Partit Laburista, Adrian Delia stqarr li dan huwa gvern assenti mhu qiegħed imkien u saħaq li fil-waqt li l-gvern qed iwaħħal f'kollox minn barra fih innifsu, il-Partit Nazzjonalista impenjat permezz ta' dialogu li jipproponi soluzzjonijiet fis-setturi kollha biex il-poplu verament ikollu alternattiva. Adrian Delia talab biex dak li beda 3 snin ilu ikomplih u appella biex in-nies jagħmlu kuraġġ għaliex illum għandu determinazzjoni ikbar li jibqa' għaddej bil-bidla u jmur fid-djar tal-Maltin u l-Awċin li l-politika għalihom tfisser kif se jgħixu ħajjithom aħjar u dan jista' jsir biss Partit Nazzjonalista li jaqdi u li jservi n-nies.